Għada kemm ingħalqet propju fl-aħħar ġurnata ta' Lulju il-konsultazzjoni pubblika dwar il-miscarriage leave, fejn qed jiġi propost li il-miscarriage leave jinkludi 7 ijiem konseguttivi, kemm għall-mara li tkun esperjenzat it-telfa u anke għall-partner tagħha, kemm koppji miż-żewġa u anke dawk li mhumiex se jkunu eligibbli għal dan il-leave. Riċerka soċjo-ekonomika uriet li meta wieħed jesperjenza miscarriage din taffettwa anke l-produttività u l-effiċjenza fuq il-post tax-xogħol. Brabta ma' din il-liġi hemm total ta' 16 il-proposta li dawn ser jitresqu quddiem l-Employment and Industrial Relations Board sabiex tkompli ssir diskussjoni u anke eventwalment l-abbozz tal-liġi jiġi ppreżentat fil-Parlament. F'Malta kull sena jkun hawn madwar 4,000 tqala bir-riċerkaturi li 20% minnhom jispiċċaw f'korriment. Iċ-ċifri uffiċjali mis-settur tas-saħħa juri medja ta' 320 miscarriage fis-sena. Iżda evidentament jidher li n-numru reali huwa ferm ogħla, hekk kif huwa stmat li hemm madwar 700 każ ieħor fis-sena li ma jiġux irreġistrati. F'April li għadda kienet infetħet diskussjoni nazzjonali fejn kienu bosta l-professjonisti, imsieħba soċjali u anke koppji li ġarbu din l-esperjenza illi jingħaqdu flimkien permezz ta' dialogu miftuħ. Koppji li esperjenzaw telfa u jagħmlu użu mill-miscarriage leave ser ikunu offruta għajnuna psikoloġika bla ħlas. Il-leave ser ikopri l-korriment qabel 22 ġimgħa tqala bbażata skont l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, hekk kif din tgħid li t-terminazzjoni ta' tqala qabel 22 ġimgħa biss hija kkunsidrata bħala korriment. Min-naħa l-oħra il-maternity leave f'Malta jibda japplika meta tqala tilħaq it-28 ġimgħa. Bil-liġi preżenti ser tiġi emendata b'tali mod illi wieħed jista' japplika għal maternity leave meta tqala tilħaq it-23 ġimgħa. Dan ifisser li jekk il-mara tkorri wara 23 ġimgħa tkun eligibbli għal maternity leave. Sabiex wieħed japplika għal dan il-leave għandu jippreżenta ċertifikat mediku mingħand il-ġinekologu fi żmien jumejn mar-ritorn tagħha għax-xogħol. Bil-partner jippreżenta jew tippreżenta dan l-istess ċertifikat. Il-koppja għandha dritt tirritorna fl-irwol tax-xogħol tagħha bl-istess kundizzjonijiet li kellha qabel. Min iħaddem għandu jitratta l-informazzjoni kollha relatata mal-korriment konfidenzjalità stretta. Dan il-leave ser japplika l-ħaddiema tas-servizz pubbliku kif ukoll tal-privat. Bil-gvern ser ikopri l-ispejjeż. Din l-inizjattiva hija ntiża biex tagħti ċ-ċans lill-koppja sabiex tibda tirkupra wara li tkun soffriet korriment.